F'artiklu f'The Times mimli botti għal dak il qal fl-aħħar ġimgħat Franco De Bono, il-kandidat prospettiv nazzjonalista Herman Schiavone jgħid li jinsab ċert li fit-tmiem il-proċess li fih se jkun ikkonfermat bħala kap nazzjonalista, Lorenz Gonzi ser joħroġ ħafna iktar b'saħħtu. Schiavone żdied li l-ġimgħat li għaddew kienu diffiċli u saru ħafna dikjarazzjonijiet illi setgħu ħolqu ħafna xquq. Skont Schiavone issa li ġiet solvuta l-kwistjoni tal-fiduċja fil-Gvern fil-Parlament, il-Partit Nazzjonalista għandu jerġa' jingħaqad qabel ma tasal l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Il-kandidat prospettiv nazzjonalista jgħid li jista' jkun hemm il-ħtieġa li jsiru s-sagrifiċċji iżda minn verament iħobb lill-Partit Nazzjonalista jrid ikun lest li jagħmel dak kollu possibbli għal ġid tal-istess partit. Schiavone jgħid li fil-ġimgħati li waslu għal vot dwar il-mozzjoni ta' sfiduċja fil-Gvern tal-ġimgħa li għaddiet, in-nazzjonalisti kellhom nifishom maqtuħ. Il-kandidat prospettiv nazzjonalista jgħid li f'dan il-mument dawk kollha ta' twemmin nazzjonalista għandhom ikunu wara Lorenz Gonzi għaliex dan huwa dak li jixraqlu il-Prim Ministru. Lejn tmiem Deċembru ta' sena l-oħra l-Partit Nazzjonalista kien ikkundanna pubblikament lil Schiavone talli kienet jgħid li huwa kandidat nazzjonalista meta ma kienx u talli kien għamel allegazzjonijiet fil-konfront ta' Franco De Bono illi baqgħu qatt ma ġew issostanzjati. Eventwalment Franco De Bono kien żvela li Schiavone kien gideb fuqu meta dan kien qal illi ittra anonima mibgħuta dwaru fid-djar tal-5 Distrett kienet oriġinata minn De Bono. Franco De Bono kien qal li l-Partit Nazzjonalista qatt ma investiga dan il-każ b'serjetà u kellu jkun huwa li saħansitra ressaq il-gideb li sar fuqu minn Schiavone quddiem il-pulizija.